slena mulej u litim habten din ilodwali urit galhelsin ismal lubna milena yelisnulek lisbahan yalin tisġed mażmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Ħuti nkomplu niċċelebraw din l-ottava tal-Lejt. Ek ma ninsewx il-Lejt mhux sempliċement hija l-ikbar festa, imma hija l-uniku festa li minna joħorġu l-festi kollha. Hija l-qofol tal-ħajja tagħna, dak li jgħid San Pawl fi ftit kelmiet. Kieku Kristu ma qamx firħa il-fidi tagħna. U n-Nisrani jibqa' jiċċelebra għal 8 ijiem sħaħ il-festa tal-Għid daqs li kieku hija l-istess ġurnata. Għalhekk ngħidula ottava. Għaliex? Għaliex in-numru 8 ifisser il-jum tal-eternità. Il-ġimgħa fiha 7 ijiem u kull ġurnata tibda u tispiċċa. It-8 jum ma jintemm qatt. Għaliex it-8 jum huwa l-jum tal-eternità li fih daħħalna il-mulej Ġesu rebbieħ wirxu xtat. Fil-waqt għalhekk ħuti li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej, il-kliem tiegħek huwa spirtu u ħajja. Mulej ħniena. Kristu, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, ikollok ħniena minna. Kristu ħniena. Mulej, inti lena u l-paċi ta' dawk li jilqgħuk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ibn waħdi. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu, Missier Alla, Amen. Nitolbu. O Alla, inti ta' kull sena tferraħna bil-festi sollenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Fit-tieba tiegħek katina li permezz ta' dawn l-istess festi aħna nagħmlu f'din id-dinja jistħoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. X'inra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tafa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb m'għandniex, imma dak li għandi se nagħtihulek fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret,
imxi. U qabdu min idu l-lemminija u qajmu. Minnu fih riġleħ u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabes fuq riġleħ u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lill-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla. Għarfu li ju kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju u baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-eġubijiet tiegħu kollha. Alleluja. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej, ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu il-wiċċu il-ħin kollu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu jaħwequ Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Dan u il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġarra li 2 mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom f'kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh. U hu għalilhom, x'intom tgħidu bejnietkom intom u mejxja? U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannata għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdil l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li huwa ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawx. Għalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. Ma kellux il-Messija jbati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' bir-ruħu li ju kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġaluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin
u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u warfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu warfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tlet punti osra biex nifmu ftit li dan li qrajna mhijiex storja li ġrat ilu, imma huwa dak li qed jiġri lili u lilek illum. Fl-ewwel qari rajna it-tallab ħdejn il-bieb tat-tempju mitfuħ mal-art, għandu r-riġlejn imma ma jistax jimxi. U allura qed jitlob biss l-għajnuna finanzjarja biex jgħix il-dawk li deħlejn fit-tempju. Il-tempju x'inhu eżjes? Hija d-dar ta' Alla. U għal-post fejn jien nista' niltaqa' ma' Alla. U propju Pietru u Ġwanni x'jirrispondu lil dan il-bniedem? Fidda u deb m'għandniex flus. Imma jien ħanatik il-dak li qiegħed fit-tempju. F'isem Ġesu Kristu jiena ħanatik lil dak li huwa ħaj. Għax il-fidda u l-flus mhumiex ħwejjeġ ħajjejn. Jatuk il-ħajja għal ftit momenti. Imma l-ħajja vera jagħtilek Ġesu. F'isem Ġesu ta' Nażaret. U imxi. U hawnhekk forsi dejjib nagħmlu l-ewwel riflessjoni tagħna, jiena u jent għalfejn niġi t-tempju. Għalfejn immur il-Knisja. Għax hekk imdorrej, bid-drawwa, biex noqgħod nara t-tiżjien. Jiena għamilt riflessjoni jew jiddispjaċini ngħid, imma kont hawn il-ħin kollu waqt li kienu qegħdin isiru il-viesti fl-artal tal-adorazzjoni nhar ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira filgħodu. Imma notajt xi nies li verament jedifikawk, familji li jidħlu fiskiet bit-tfal tagħhom joqogħdu warku btejhom u jaduraw. Intbaħt anke boħrajn li daħlu għamlu 10 minuti, kważi tkixfu, ħannara kif żejnu, għax dik il-mentalità li qiegħda tidħol fina. Infittxu l-knejjes tagħna għat-tiżjien biex nilagħbu bil-Knisja u telqu l-barra. Innotajt oħrajn kienu ftit iva, imma kettet timsiken. Dawn daħlu u ma ntebħux bil-mulej. Indunajt oħrajn daħlu qabdu l-mobile, ħadu ritratt u telqu l-barra.
Għodu attenti jeżies. Billa ħadd ir-ritratt mal-tqajġ mal-mulej. Billi minn għalik mort għamilt is-seba' vjesti. X'vjesti għamilt? U anke tisma' xi ħut minna jitkellmu dak kien imżejjen sabiħ, dak kien hekk, dak kien hekk. Inti mort tfittex it-tiżjien jew lil Ġesu Kristu. Il-missjoni tal-Knisja hija dik li qal Pietru. Fid-dawdeb m'għandix. Il-Knisja għandha tagħtina biss lil Ġesu Kristu. Għax hu Kristu biss li ġalna niftħu għajnejna, jagħtina l-qawwa li nqumu fuq riġlejna u ninkomplu mixjin il-mixja tal-ħajja. Il-mulej ma jridx jarak mitluq mal-art. It-tieni punt mill-Vanġelu tal-lum, l-istess dawn iż-żewġ dixxiepli ta' Emmaus. Mitluqin tilfu il-fidi tagħhom, għatow qalbhom, aħna konna xi darba nittamaw, jien xi darba kont nemmen, jien xi darba kont immur il-Knisja, imma issa għalija spiċċa kollox. Il-Vanġelu jgħidilna daħal Ġesu f'nofshom, miexi magħhom u ma għarfuhx. X'inhu lili u iżomni lili u lilek li jiena ma narafx, ma nintebaħx bil-preżenza ta' Alla f'ħajti. X'inhu dak li lili qed jagħmini? Eżies dawn mhumiex domandi biex nagħmluhom, dawn huma id-domandi veri tal-ħajja Kristjana. Ma nistgħux inkunu u nibnu il-fidi tagħna fuq it-tradizzjoni. Imma t-tradizzjoni biex ikollha sens trid tkun imdawla mill-fidi tagħna. U x'inhuma ż-żewġ ħwejjeġ li lili jistgħu mill-ġdejt jiftħuli għajnejja biex naraf lil Ġesu. L-ewwel ċanfira li Ġesu jagħmel lil dawn id-dixxiepli. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu dak li tqalu il-profeti. Ħafna drabi jeżies li ġu hawn il-Knisja nisimgħu il-kelma t'Alla u nibqgħu boloħ u nibqgħu aktar tqal biex nemnu dak li smajna. U t-tieni u l-aħħar punt għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Hija l-Ewkaristija eżies. Jekk aħna nersqu lejja b'sens ta' fidi. Hija l-Ewkaristija. Jekk jien nersaq lejja bil-ferħ, b'sens ta' tfittxija, b'sens ta' bniedem li huwa għaċċan, bil-ġuħ għal kelma ta' Alla, bil-ġuħ għal ħobs tas-sema l-Ewkaristija. Hekk biss nistgħu nfiequ. Gwajja għalina jekk jiena mmur il-quddiesa ta' nhar ta' Ħadd għaliex ma biex ma nagħmilx id-dnub għax ta' bil-fors. Alla ma jrid xejn bil-fors, il-mulej ħallina liberi. Immur il-Knisja il-Ħadd għax naf li jiena l-mistieden għall-ikla li l-mulej ħejja għalija. Għax il-mulej tant iħobbni li jien qiegħed f'qalbu u rrid jiltaqa' miegħi u għalhekk jistedinni. Kemm aħna boloħ. Aħna nilqgħu l-istediniet ta' xulxin. Ejja ħammurru ikla ma' xulxin, ejja ħanoħorġu ħarġa ma' xulxin. U ma jistedinukx tieħu għalejk. Imbagħad il-mulej qed jistiednek, irid jiltaqa' miegħek kull nhar ta' Ħadd u jien bil-kumdita kollha noqgħod id-dar. U iwa dak imbagħad narah fuq it-television.
Ejjew nitolbu dan l-ispirtu ġdid tal-mulej biex iġeddidna fl-għaġġ tagħna għalih, iġeddidna fix-xewqa enormi li aħna inkomplu nfittxuh kuljum f'ħajjitna. Ejjew nitolbu l-Ispirtu ta' Kristu l-xost fuqna li permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-Ewkaristija isir għalina lejxien tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti Eżies, ejjew aħna nitolbu l-Alla l-missierna biex bħad disċipli ta' Emmaus aħna wkoll naslu biex narfuh fil-kelma tiegħu u fil-qsejm tal-ħobs. Ngħidu flimkien, għamel li jibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Għamel li jibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Għall-isqfijiet il-presbiteri u d-djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li xandrulna il-kelma u jqazzuna bis-sagramenti nitolbu. Għamel li jibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Għal-missjonarji, partikolarment Maltin u Għawċin, li ħallew artna biex iwasslu l-isem ta' Ġesu lill-bnedmin kollha li għadhom ma għarfuhx, nitolbu. Għamel li jibnek Ġesu ikun il-ħajja tagħna. Għalina l-koll mulej, idħol għalina f'ħajjitna. Keċċi, id-dlamijiet u l-inċertezzi tagħna. Dawwa li jent bil-kelma tiegħek lil qalbna u għajjixna bil-ġisem u d-dem tiegħek, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej missier Qaddis, nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wens tagħna fit-triq tal-ħajja, biex imdawlin mill-preżenza tiegħu narfuh fl-Iskrittura u fil-qsejm tal-ħobs u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex itaffi l-korla tiegħek għalina u jisalvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan l-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u il-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubijiet tad-dinja, bil-mewt tiegħu erret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek.
Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex jisiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dehem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek George, Giuseppi, Giuseppa, Giusevella, John Cilja u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew, ħuti Jeżies, nitolbu kif għallimna is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, qawmitu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post feqedu. Nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, Alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, Alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġdida. Addis qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, Alleluja. Warfuh fil-qsim tal-ħobs. Ija aħna wkoll narfu l-preżenza tal-mulej fina li seħħet
permezz ta' dan il-qsim tal-ħobs li aħna irċivejna. Ejjew fi skiet ta' qalbna infaħru il-mulej u nirringrazzjawh tal-li joġbu u jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Nitolbu. Inti naddafna mulej minn kull tħassir tal-imoddi. Għatina li jitqarbina mqazza li jammilna bis-sagrament ta' ibnek tibdilna f'ħolqien ġdejt bi Kristus jedna. Ngħidu tliet Avamarijiet illumna Marija kejjew nitolbuha biex aħna wkoll fina ikollna l-ferħ tal-laqgħa tagħna ma' Kristu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin. Issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin. Issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Fil-waqt li jinsellem il-pellegrini li ġew minn Malta l-lum u naqdu magħna f'din l-Ewkaristija, hekk infakkarkom f'xi ħaġa importanti. Meta tidħlu fis-santwarju ħdejn il-kwadru tal-Madonna, żommu wiskiet. Jekk tridu tgħidu xi talb vokali, dak tistgħu toqgħodu tgħiduh fil-bankijiet jew mnejn intom jew minn hawnhekk. Imma ħdejn il-Madonna ma jitħattux ix-xuftejn, imma jitħattu il-qlub. Il-Madonna hija omna, taf x'għandna bżonn. Ejjew nittrattawha verament ta' omna, mhux bħal tfal żgħar li qisra omna ma tafx għandi bżonn. U għalhekk inħeġġitkom biex anke fis-santwarju nibqgħu nżommu dejjem dik il-klima ta' talb u skiet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Nroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Maria jifraħu tenna. Alleluja. Għax dak li inti staqlek tkun ommu. Alleluja. Il-mewt reba kif jinħabbar. Alleluja. Għalina l-Alla jitlob. Alleluja.